Huma 156 il-każi ġodda ta' COVID-19 f'pajjiżna li ġew reġistrati bejn il-Ħadd u Tnejn, naf il-waqt li fih 184 persuna. L-aħħar ċifri jtellaw għal 19,945 in-numru totali ta' persuni li ħadu l-virus f'Malta sa mill-bidu tal-firxa tal-pandemija fil-Gżejjer Maltin. Skont dak li tħabbar mill-Ministeru għas-Saħħa, fl-aħħar 24 siegħa pajjiżna reġistra żewġ vittmi oħra tal-pandemija, raġel ta' 82 sena li tilef ħajtu f'residenza privata kif ukoll mara ta' 97 sena li mietet fl-isptar Mater Dei. Dan kien it-tieni każ ta' fatalitajiet li mietu f'dar privati f'temp ta' jumejn riżultat tal-pandemija, sabiex it-total ta' vittmi tal-COVID-19 f'pajjiżna issa jammonta għal 295. Palissa il-każi attivi huma 2340. Naf il-waqt li tul il-jum tal-Ħadd ingħataw 1466 vaċċin, 664 jingħataw it-tieni doża. Intant, wara li waqt l-attività politika tal-Ħadd il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li l-Gvern dejjem qal il-fatti kif huma tul ix-xhur tal-pandemija, mistoqsi minn Net News jekk jemminx bisħieħ dak li qal, Abela wieġeb li dejjem kien konsistenti fi kliemu. Kemm konna realistiċi imma, dak li kien iswed, edna li kien iswed, dak li kien abjad, edna li huwa abjad. Il-bieraħ ukoll Prim Ministru qed li dak li hu iswed qed li hu iswed, dak li hu abjad qed li hu abjad. Ekku dejjem. F'Mejju qed il-fatti kif huma. Jien dejjem kont konsistenti. Semajt ħafna t-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa, l-mewġ fil-baħar qiegħed, flok noqogħdu nbeżżaw bit-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa. L-aħjar ħaġa li jistgħu jagħmlu nies imorru l-baħar u jgawdu. Però dejjem kont onest u kont realistiku. L-istatistika turi b'mod ċar ħafna illi il-COVID hija warajna. Minn meta Robert Abela stqarri li l-virus tal-COVID-19 kien warajna u li l-mowġ qiegħed fil-baħar botta dak iż-żmien fil-konfront tal-esperti mediċi, pajjiżna ra 286 vittma tal-pandemija b'76 minn Jannar sal-lum. Iżda il-Prim Ministru tax jifhem illi m'għandniex inħarsu lura. Tifmejju qed li l-mowġ qiegħed fil-baħar, Prim Ministru. Kontra illum qegħdin fi frar tal-2021. Però xorta batejna l-konsegwenzi, xorta kien hemm ħafna mwiet Prim Ministru wara dak id-diskors. Francesco Catania, Net News.